Fajla tiegħi tbati blazma. Sa fejna fien le. Le, ok. Qatt ma qaltlek ġifieri li qed tixxi l-Ventolin minn mindu qed tirkibha. Ma nafx jiena Le, issa kemm mhux qed tilab dil-logħba miegħi li jiena tinfittex il-Ventolin u għad m'għandunajx. Jiena mbagħad mill-Ventolin, mbagħad blazma. Ġieli kolli nieħu ġiex puffs qabel biex nkun ċert li dawk 20 seconds nagħmilhom sħaħ. Zob. Di oħra li ma nistax għalija jien. Jiena daw in-nies, you actually plan Xiex, the night. Biex tieħu ngħidha. Tipo inti tgħid pereżempju lejla nieħu ngħidha. Jew inkella kif tagħmel jew tinserta dak il-ħin, għax qatt ma nippjana, jiena ma mmurx ngħid għamur nieħu ngħidha, ma m'għamilx hekk, like it needs to be. Ma tagħmilx hekk inti. Xi dwejja. Ma n-nisa naħseb jippjanaw, to be fair. Naħseb jien, ejwa naħseb li jippjanaw. In-nies għandhom il-moħħ kif jaħdem differenti, jkun hemm struttura, l-lum ħad tiġi, jkun hemm is-sinjali. Ir-raġel ma jindulax mill-ewwel, skont x'inhu s-sinjali. Jien din kienet tagħmilha li Stef u ma nafx hekk hux ġifieri kas ta' divorzju li ħanejt ġifieri. Għax di jien kienet tagħmilha li Stef men darba meta konna qed nippruvaw tfal. Right? Kienet, kont ninduna, kont ngħid ara. Ma kienx tgħid li jisma' tajba qiegħda taf kif jagħmlu n-nisa ma nifhimx x'in ikollhom l-ovulation u dal-affarijiet. Kienet tgħid li ma kienx tgħid li isma' tajba qiegħda, kont nidħol u ninduna. Għax darba ġra li episodju fejn kien hemm ħafna sħana fil-kamra tas-sodda u I had to tell her, qedtilha Stef mhux ħajrnexxieli. Mhux ħanaħdmu hekk. Dal-kondizzjonijiet mhux ħanaħdmu. Kondizzjonijiet ċela l-kazzjonijiet. U għettila, mux ħanaħdmu. Allura, minn dakinhar law baqgħet b'sistema għalla kif nidħol nsib lejsi fuq 16. Tgħid lesta l Ngħid ostja l-mara trid il-lejla. Għax kienet illi. Time step. Freaky. Oh, le, Tajba, le, ditlek hier, spunta. All right, int. All right, ma ġiġifieri. Di biex tkun qed timestamp bħal ma ngħid jien ġifieri biex tikkopja. Le, għax kont qed nistenniek u tgħid. Tiegħi tiġi hekk, tgħid li hawn bil-app. Wasalna. Now, let's go. Yes, please. Għax m'hemmx, inti qatt kemm il-darba provajtu tibdew biex tagħmlu naqa' sess, naqa' affarijiet, naqa' hekk mal-mara. U kemm il-darba? Xidwejja. Sess. Ma xi did ngħid. Kemm il-darba tixtiequ taħxu. Tipprefer. U l-mara tgħidilkom le mhux issa. Kunu onesti. Jiena mhux hekk tgħidli, jiena tgħidli. Tivvinta. Għax il-qamar mhux full illum. Ġeneralment tgħidli għax ili li nħsilt pereżempju. Dik skuża tajba. Dik skuża tajba, tgħidli ili li nħsilt hi, allura ngħid taf dak il-ħin. Taf kif. Kemm il-darba qed le intom? Qatt. Jiena naħseb ġieli għat le, nkun għajjen ejwa għarġata xogħol, hekk ġieli. Fucking nġettaw bit-testosteron. Naħseb vera għandi bżonn daqsxejn. Ġieli nkun qed naqlej u jiena nkun qed relax ħafna ngħid issa il-ħin fejn jiena fimt u mbagħad jibdew. Intejt lelit. Kelly. Ma nistax ngħid. Spooner sig. Le, inti mit-tissig actually. Għax kew kont ngħidilek tija business card għal meta ma jkun I believe li women rule the sex world. Meta kif qed jgħidha, meta huma jridu, Madonna ħad tiġri. Meta inti trid fuck it, nara TV series, ma rridx. Eżatt, tiġi issa? Issa? Dejjem. Bil-24 sija. Issa? Propju issa. Jiena darba miskina għal-mara dik darba kont kelli ġurnata heavy. Ma nafx hekk mistena jgħidax minn jaf kemm ħana. Ma tantx ngħidilha miskina f'dal każ ta' ġifieri jekk irrifjutat is-sess miegħek. Ma rifjutax, anzi. Kelli ġurnata biżi malla, kont xogħol, u mbagħad kelli rehearsal ta' drums, u mbagħad logħba futbol. U mbagħad ġejt id-dar u kont mejjed kienu xi 10 ta' bil-lejl. U qed jiena għawtilha lift, kont għadna fil-bidu. Kien jgħawtilha lift qed il-liba kemm m'għandix abdet naħxi. Kemm għandi għabdiġa smur norqod nitħalu. Bażomna, int kif kont taf li ħajkun Għax tu le, għax tipo was the beginning of the relationship, taf inti Ej, għax dik wara dik beginning of the relationship every night ħad tkun waħdek. Eżatt. U kien hemm dawk il-ftit days li tipo ġili Iva mbagħad tlieta mbagħad tnejle mbagħad tlieta Iva taf inti f'xi dwar random. Imma we were
going on like bunnies dak il-ħin, u nispera l-lejla ma jiġri ġej. U nidħol u nsib għal-Madonni xismu għaw candles u rose petals u ħarġit li jek minn ġol xismu. U jina la tlaqna hija provajtu ma għamlixa. Kont ħażin. Tasħana tiegħi beddi jeddi. Ħażin għax kont jgħad zebel jena zaħt ħalt ninħassel ejja sibi ejja naqaf la fingerja ħan nipprovaw. Titradini xissa. Ejja, eżatt. Ħadsibek ostja da snin kollha. Anki futbol mort qabel. Ħanitlu fija.